Waħda mill-prinċipji li tagħmel bonsai saħħitha hija l-mix. U llum proprju qed nitkellmu fuq il-mix. Dan aħħar meta ġibna ċertu masters mill-Italja għalulna illi l-taħlita li konna dinnużaw ma tantx tagħmel drainage. Allura bdejna nġibu dik li nsejħulha il-porice li hija materjal vulkaniku bil-malti għaw xi ħaġa tixbaħa qisha l-ħaffiefa. Jiġri qed taraw fiha ħafna qisien, granulometrija differenti, allura inti tkun trid tarbela skont is-siġar li qed tuża. Għax jekk inti għandek siġar kbar, tista' tħallih jifini, imma jekk tkun ħadd tuża siġar ta' daqs żgħir, jiġri l-pot tkun żgħira, allura importanti li tarbela. Ħalli tkun tista' tagħżel il-bil miż-żgħir. Ma nagħmlu xejn, għax dal-kbir nistgħu nużaw ukoll biex nużaw bħala drainage għal-qiegħ tal-port. Jiġri jekk aħna qed ngħidu illi s-siġra li ħa nagħmlu bħala ripoting illum isfel, nkunu rridu nagħmlu drainage layer. Drainage layer x'inhu? Titfa' qisu 1-2 cm minn dan il-materjal. Ħalli l-ilma ikun jista' jipperkola l-issima kemm jista' jkun. Għax l-istaġin tal-ilma fil-bonsai huwa l-ħaġa l-erom huma ħajjin u jkunu rridu l-arja madwarhom. Nerġgħu l-ora. Dak li jibqa' option għad-drainage. U hekk għandna il-livell ta' drainage lest. Mela dik hija it-taħlita waħda mill-kompost li jkun hemm fil-mix. Ħajkonna ġifiri parti akadama għaw pumice, parti akadama u parti perlaj. Mbagħad inżidu parti oħra universal compost. Ġifiri tagħmel l-istess proċess bħalma minna għal pumice tagħmel ukoll għal akadama. X'akadama wkoll jekk tiġi f'boros fejn ikollok granulometrija differenti tkun trid tagħżilhom. Mela dik kienet l-ewwel arvila tal-pomiċe. Issa għandna arvili ilhom aktar fejn. Ħalli dejjem inneħħu it-trab irqiq li jkun fih il-pomiċe. Għax jekk inħallu tajjeb, hemmhekk fih ħafna trab u pomiċe rqiq. Dak il-pumice rqiq ukoll nistgħu nerġgħu nużaw. Aħna li ma rridux dik labra rqiqa għax dik biżmien tibda tikkompatta u t-taħlita tal-bonsai tiġi ibsa li meta ssaqqi l-ilma ma jinżilx, l-eruq ma jieħdux l-ilma li hemm bżonn u laqqas l-arja u jibdaw imutu u la jmutu l-eruq is-saħħa tas-siġra ma tibqax saħħitha u tibda tmur lura l-bonsai. Mela hawnhekk għandna parti tal-akadama, nieħdu parti tal-pumice. Nieħdu parti perlaj. Tajjeb, u nitfa' fuqhom ukoll. U nħawdu ħalli
le componenti jitħarġu ma' xulxin. Issa din it-taħlita jiġri one part fumiġa, one part akadama, one part fairlight, nistgħu nużawha ħafna speċi għaż-żabbuġ, għar-rummin, għal-fikus, għal-loks, l-ballut. Tajjeb, imma Malta billi fis-sajf ikonna ħafna sħana, importanti li nżidula wkoll parti ta' kompost magħhom. Ġifieri nagħmlu parti universal compost. Dak jgħin ħafna biex iżomm aktar umdita. Tajjeb, fis-sajf. Imbagħad hemm ċertu speċi illi jħobbuh li jkun hemm dik l-element organiku, għax il-pomiċ il-perlajt u l-akadama mhijiex daqshekk organika. Ġifieri il-pini pereżempju u l-junipers iħobbuh ħafna illi jkollhom dik in-naqra organic matter fit-taħlita. U dik hija t-taħlita resta biex tintuża għad-repotting.